ma kemm ġiet sabiħa dik il-Shepherd's Pie proset. U anki il-banana bread, ħarret sabi. Mela, jemmek edin naraw Shepherd's Pie, era daqxejn, biftit immaġinazzjoni u ingredienti illi huma sani, naqqasna ħafna mill-patata f'dan il-każ, x'riżultat għandna kemm hu sabiħ? Għall-ewwel bżajt biex ngħidlek il-verità x'bdejt nimmaġina li Shepherd's Pie ser tinkiser. Sewa speċjalment meta inti jkollok il-wiċċ ta' fuq, però tengod żammet. Ħafna ħafna ġiet sabiħa. Hemmhekk qegħdin naraw l-ingredjenti li użat fl-għerd. Aħna dalwaqt intellgħu anki dawn il-ritratti u r-riċetti fuq il-paġina tagħna ta' Facebook u nħeġġiġkom titħlu biex tkunu tistgħu tippruvawhom dawn ir-riċetti u meta jippruvawhom aħna nieħdu gost illi jibatulna u jgħidulna kif ġew. Dawn ir-riċetti. U dawn ir-riċetti ħafna drabi wkoll ikunu family favorites. Iva. Jiġifieri li jintuħ. Ta' din hija favorita tiegħek ukoll u tal-familja tiegħek. Eħe. Hija mod kif jiena nipprova ndaħħal iktar ħaxix fid-dieta tat-tfal u għax huma jkunu minn għalihom illi wkoll il-wiċċ ta' fuq huwa qishu iktar abbażi ta' patata max. Ekku. Ikunu jistgħu jikluh ukoll. Mela, ħan faklu tal-ispettaturi tagħna kif għamilna anki din ir-riċetta. Il-bażi. Mela, il-bażi li użajna isfel hemmhekk kellna kapuljat ta' dundjan. Ħadd ftit ħalli jara. Minn flok kapuljat ta' ċanga jew inkella kapuljat tal-majjal, użajna wkoll il-faqqih, il-piżelli, kellna il-basal u t-tewm. L-ewwel ma bdejna bil-qalejna ftit il-basal il-kapuljat ta' dundjan u mbagħad wara. Neħejna il-taħlita minn ġodd taġen u fl-istess taġen għallejna ftit it-tewm tfajna il-faqqih il-piżelli flimkien ma l-imbit u ħallinihom itektku ftit. Zidna kemm xejn tqiq ġast biex it-taħlita ma tkunx sogi sewwa. U mbagħad wara zidna kollox zidna t-taħlita flimkien biex stajna niffurma u ż-żewġ saffi, ġifieri fejn għandna s-saff ta' isfel tal-kapuljat u mbagħad għandna s-saff ta' fuq fejn għandna l-irkotta u l-ħaxix. Kemm ħareġ sabiħ anki l-konsistenza ta' dak il-ħaxix fil-wiċċ. Bil-kulur kollox għax użajna l-arħam. U l-fatt li użajna hemmhekk il-butternut squash. Ġifieri. Ekku. Darba forsi nitkellmu ftit fuq il-polenta li normalment ġi li nużawha minn flok il-patata max ukollax naħseb għandna ħafna xi ngħidu. Ħanuru d-deżert qabel ma niġu biex nikkonkludu għax verament sarilna l-ħin. Ir-riżultat bellezza. Alright, hemmhekk għamilna il-banana bread u kif anke kont qed ngħidlek waqt il-programm Angela, il-banana bread hija pjuttost faċli biex tagħmilha kważi kważi l-iktar li joħodlok ħin. Forsi sakemm taffeċ il-banana. Nħobb nuża l-banana wkoll meta din il-banana tkun missjura. Għax hemmhekk meta din nabbinawha mal-ġews qegħdin innaqsula minkemm dik ser ittella il-zokkor fid-demm. U fil-fatt anke bħala proċedura kienet pjuttost faċli, jiġifieri ġas kemm ħallatna il-banana, jiġifieri l-ewwel kellna the wet ingredients, jiġifieri fejn kellna l-maple syrup, il-banana, il-vanilla. U mbagħad għamilna t-taħlita ta' dry ingredients fejn kellna it-tqiq flimkien mal-ħafur u n-nuts ikkombinajna kollox flimkien tfajna ġol kontenit u ruħmejnija. U dak huwa r-riżultat inħeġġeġ it-telespettaturi jitlu fuq il-paġina tagħna ta' Facebook. Fler, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek.